Il-Prim Ministru Joseph Muscat jinqabad f'kontradizzjoni meta kien mistoqsi dwar il-każ tax-xogħol li qed isir fuq il-farmhouse tal-Ministru Helena Dalli u tar-raġel tagħha. Waqt l-intervista li saritlu minn Andrew Azzopardi waqt il-programm Għandi xi ngħid li xandar nhar is-Sibt filgħodu fuq Radio Malta, Muscat għamel referenza għal ritratti tal-makkinarju li qed jintuża biex isir dan ix-xogħol. Makkinarju li huwa proprjetà tal-istess raġel tal-Ministru Helena Dalli, PADA Machinery Company Limited. Informat ukoll li tieħed xi filmati jew xi ritratt ta' makkinarju li qiegħed fuq il-post. Jien informat u anka sar anka rapport minn inġinier li dal-makkinarju ma jaħdimx kien iddampjat hemmhekk fuq il-post. Minkejja li Muscat saħaq li l-makkinarju ma kienx qed jaħdem, fl-istess intervista sempliċiment ftit minuti qabel ikkonferma li kienu qed isiru xogħlijiet fuq dan is-sit, xogħlijiet illi skontu kienu qed isiru mill-persuna li xtrat il-post. Tiswijiet u x-xogħlijiet kienu qegħdin jisiru mill-persuna li xtrat il-post jew li qiegħda fuq il-konvenju biex tixtri l-post. Dawn id-dikjarazzjonijiet konfliġġenti tal-Prim Ministru Joseph Muscat ikomplu biss iżidu mal-kontradizzjonijiet li diġà jinsab imkebbeb fih dan il-każ.